F'konferenza minn sensiela li qegħdin isiru dwar il-Budget bit-tema Malta li rridu għall-Uliedna, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana saħaq fuq il-messaġġ tal-istess budget u wassal rimarki dwar il-kritika tal-Oppożizzjoni. Il-Ministru qal li dan il-Gvern għamel ħiltu kollha biex jirnexxielu jsalva s-suq tax-xogħol f'pajjiżna waqt pandemija u fakkar kif miżuri li ħadd ieħor irrefera lihom bħala ħela u tberbiq kienu kruċjali biex jissalvagwardjaw eluf ta' impjiegi. B'din is-sitwazzjoni kien possibbli li jsiru diversi miżuri soċjali fosthom żieda oħra fil-pensjonijiet u tnaqqis ta' taxxa fuq il-part-time u l-overtime. Il-Ministru Caruana qal li dan kollu sar għaliex il-Gvern għandu qasam tax-xogħol b'saħħtu li se jagħti biżżejjed riżorsi għas-snin li ġejjin biex anki jintlaħqu ċertu miri lokali u Ewropej. Hawnhekk sema l-kritika tal-Oppożizzjoni fuq dawn il-miri u rimarka kif il-kap tal-Oppożizzjoni għamel sensiela ta' wedid fejn beda jwiegħed kollox lil kulħadd. Il-Ministru qal li għal kull miżura mħabbra fil-budget ingħad kemm se tiswa u kemm se jgawdu nies minnha. Dan għall kuntrarju tal-kap tal-Oppożizzjoni li laqal kemm se jgawdu nies mill-miżuri li propona u lanqas kemm se tkun l-ispiża ta' dan kollu. Trid tkun propju ironiku illi tikkritika l-ħaddieħor fuq jekk dak li preżentajt jiena huwiex sostenibbli jew le, meta fil-proposti li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni fl-ebda ħin ma rrimarka kemm ser ikun qed jiġu jiswew il-pajjiż dawn l-affarijiet. Il-Ministru qal li s-suċċess tal-Gvern f'diversi oqsma kien possibbli għaliex f'dawn l-aħħar 8 snin is-suq tax-xogħol kiber bla preċedent. Il-Ministru qal li dan il-budget iwitt it-triq għall-qabża li trid issir fil-ħiliet tal-ħaddiema biex anki jiżdiedu il-pagi. Dan il-budget huwa l-bidu għal din il-qabża li rridu nagħmlu u dan il-Gvern qiegħed ipoġġi l-flus fejn hemm bżonn. Sabiex bekk nassiguraw li dak li jixtiequ l-Maltin u l-Awċini ġifieri livell ta' għajxin aħjar billi jitjiebu l-pagi iva min-naħa tagħna se nkunu qegħdin nagħmluh propju mis-sena d-dieħla ħalli bekk nassiguraw illi l-aspettattivi tal-Maltin u l-Awċin dan il-Gvern ikomplu jilħaqhom fis-snin li ġejjin.